Daħlu fis-seħħ il-kondizzjonijiet mandatorji għall-loti ta' tenders mid-dipartimenti tal-Gvern kif ukoll minn entitajiet pubbliċi u aġenziji. Permezz ta' dawn ir-regolamenti ġodda se jkun assigurati li ħaddiema involuti f'xogħol konness mat-tenders ma jibqgħux jiġu abbużati. Dan intqal f'ċirkulari maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru lid-dipartimenti u entitajiet kollha fis-settur pubbliku. Sa dan it-tant anke l-Ministru Helena Dalli sostniet li minn issa l quddiem kull tender illi tingħata trid tkun konformi ma' dawn ir-regolamenti. Ma jistax ikun li jibqgħu jiġu tollerati l-kundizzjoni tax-xogħol li jgħeddu id-dinjità umana u l-integrità morali. Hija responsabilità tal-Gvern li jieħu azzjoni biex ma jħallix dawn is-sitwazzjonijiet ta' sfruttament. Il-Ministru Helena Dalli sostniet li l-Gvern għandu jkun il-mudell ta' min ħaddem u li jagħti l-eżempju ta' prattiċi tajbin. Il-Gvern irid li jinħoloq bilanċ bejn il-bżonn li ntejbu l-kompetittività u t-titjib tal-kundizzjonijiet tax-xogħol. Min-naħa tagħha l-General Workers Union ukoll esprimiet is-sodisfazzjon tagħha l-fatt li l-Gvern qed juri impenn biex jiġi mwaqqaf il-prekarjat. L-istess General Workers Union kienet ilha tisħaq